Il-Partit Nazzjonalista jinsab fl-aħħar stadji ta' tħejjija l-ewwel edizzjoni ta' Miliet Miegħek, il-villaġġ tal-Miliet li se jinfirex kemm barra kif ukoll ġewwa id-Dar Ċentrali. Il-preparazzjoni ilha għaddejja xhur sħaħ inkluż l-installazzjoni ta' dawl dekorattiv li jixraq f'dawn iż-żminijiet festivi biex jinħoloq ambjent sabiħ u ta' komunità. Il-villaġġ se joffri ħelu ikel tradizzjonali tal-Miliet, wirja ta' nattività u presepji kif ukoll wirja artistika ta' Joanne Mizzi, bħala parti mill-wirjiet li qed isiru ta' kull xahar fid-Dar Ċentrali minn diversi artisti lokali. Wieħed ser ikun jista' jgawdi wkoll id-dar ta' Santa Claus, żona dedikata lit-tfal u kompetizzjoni tal-isbaħ kejk dekorattiv tal-Miliet. L-attivitajiet se jibdew fis-6 ta' filgħaxija nhar id-9 ta' Diċembru 2025 u jibqgħu għaddejjin sal-15 ta' Diċembru. Fl-ewwel ġurnata fis-6:30 se ssir ċerimonja tal-mixela mill-kap tal-Partit Nazzjonalista, segwita minn programm divertenti, bands u artisti lokali. L-għada fl-10 ta' Diċembru ser issir attività organizzata minn Sara bit-tema Dawl Fiskiet, dedikata għal nies li matul il-miliet isibu ruhom waħedhom jew jaffaċċjaw żminijiet diffiċli, opportunità sabiex jitwassal messaġġ ta' solidarjetà. Fil-11 ta' Diċembru ser isiru attivitajiet kemm ġewwa kif ukoll barra d-Dar Ċentrali kollha mmexxija minn talent lokali. Filwaqt li fit-12 ta' Diċembru ser issir l-ikla kbira tal-Miliet. Fit-13 ta' Diċembru filgħodu ser isir parti speċjali għat-tfal kollha b'animazzjoni face painting u żjara minn Santa Claus. Filwaqt li filgħaxija ser isir il-Christmas 60s Night, serata retro bid-divertiment li ma jonqos. Il-ħadd 14 ta' Diċembru ser ikun iddedikata għal maratona ġbir ta' fonti bl-involviment ta' għad kbir ta' volontira. Il-maratona se tinfirex barra d-Dar Ċentrali u fis-Sulari kollha, b'attività kontinwa f'kull rokna. Il-qofor ser jintlaħaq nhar it-tnejn 15 ta' Diċembru fil-mitjum tal-Kap Alex Borch b'attività tal-massa li ser issir fis-6 ta' filgħaxija quddiem id-Dar Ċentrali. Għaliex il-15 ta' Diċembru ħajkun it-tnejn ħankun qegħdin niċċelebraw l-ewwel mid-ġurnata minn meta l-kap tal-partit Dr. Alex Borch ikun laħaq. Ovvjament kap għandna ġurnata attivitajiet imma il-fulcrum tal-attività prinċipali ħatkun fis-6 ta' filgħaxija quddiem id-Dar Ċentrali b'diversi affarijiet li iktar kemm ħajgħaddi żmien ħankun qegħdin nħabbru eżatt ħajkun qed jiġri ma' fis-6 ta' filgħaxija il quddiem ħajkonna din l-attività tal-massa quddiem id-Dar Ċentrali it-tnejn 15 ta' Diċembru. Waqt il-programm Net Live, is-Segretarju Organizzattiv Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista Stefan Karwana enfasizza li l-għan tal-Miliet Miegħek u li jissaħħaħ l-ispirtu tal-Miliet joħloq sens ta' komunità u joffri ħin ta' ferħ u divertiment għal kulħadd. Dan fil-waqt li jenfasizza l-isforz ta' tim responsabbli li ilu xhur sħaħ jaħdem dedikazzjoni u determinazzjoni biex jagħmel din l-esperjenza possibbli. Nħeġġeġ biex kull min jista' u hawnhekk ukoll nixtieq nirringrazzja il-tant nies li diġà qegħdin jgħinu fosthom membri fil-kumitati ferat tal-partit li anki il-kumitati ħajkunu qegħdin jieħdu sehem anki fil-villaġġ tal-Miliet nirringrazzjahom minn hawn tas-sagrifiċċji li jagħmlu. Il-partit qabad qisu rotta ta' entużjażmu li tieħu pjaċir, kulħadd jgħidlek jiena nista' ngħin din il-biċċa jew nista' niġi dan hu sabiħ ta' meta taħdem bħala tim. Dak is-sigriet ta' kollox, meta naħdmu bħala tim u nixbdu ħabel wieħed, naslu u determinati li naslu. Desiree Grek, Net News.